Jiena Fadel Usmallija, ġej mill-Fundazzjoni ChamCPI, nixtieq verament ningrazzja lil Community Chest Foundation. Segment għenuna biex namlu proġett sabiħ ħafna għaż-żgħażagħ, nedukaw lil-żgħażagħ tal-Form Force ġej minn skejjel differenti biex jindunaw kemm sabiħ tgħix ma' oħrajn li huma differenti minnek. Ġifier dawk kollha li għandhom reliġjon ġej minn kultura jew għandhom kulur tal-ġilda differenti sabiħ li ngħixu magħhom. Hija opportunità.